xemx u sħana għal-festa tal-Imnarja. Ħafna għażlu li jqattaw lodwa fil-buskett, oħrajn ħdej il-baħar, ġurnata mill-sbaħ kif ninsabu fl-eqel tal-istaġun tas-sajf. Fil-Gżejjer Maltin it-temperaturi qed imissu l-35 grad Celsius għalkemm is-sħana tħossha qisha ferm aktar minn hekk u minkejja li Malta mhux qed taffaċċja l-istess livelli estremi bħall-pajjiżi oħra Ewropej. Esperti qed iwissu biex in-nies ma jqattawx ħin twil fix-xemx hekk kif dawn il-kundizzjonijiet klimatiċi jistgħu jipperikolaw is-saħħa, speċjalment għal tfal, anzjani u persuni b'mard kroniku. Fi Spanja t-temperaturi mistennija jilħqu rekord ta' 47 grad Celsius, tant li diġà hemm każ ta' turist Olandiż li miet minn heat stroke f'Majorka. Fl-Italja sħana bdiet saħansitra ddewweb l-asfalt bil-gvern joħroġ allert għal 21 lokalità madwar il-pajjiż. Fil-Greċja n-nirien qed jinfirxu malajr fuq gżejjer bħal Kios u anke qrib Ateni. Apparti minn hekk il-Greċja żiedet il-prekawzjonijiet u żiedet l-att ta' pumpira għal rekord ta' 18,000 biex tipprepara l-istaġun partikolarment diffiċli ta' nirien. Il-Portugal ukoll qed ibati minn dawn il-kundizzjonijiet tat-temp b'żewġ terzi tal-pajjiż taħt allert minħabba sħana estrema u bit-temperatura fl-Lisbona mistennija tilħaq 42 grad Celsius. Skont l-esperti Ewropej, din il-mewġa ta' sħana hija kkawżata minn heat dome, fenomenu meteoroloġiku fejn pressjoni għolja żomm saf sħun ta' arja maqbud f'post wieħed bħalli kieku taħt għatu u li wassal għal temperaturi rekord u riski għas-saħħa pubblika.